Fost il-kitbiet ta' Adrian Grima hemm dawk tfal. Kitbiet li jvarjaw minn lob bil-kliem sa trattament tal-aktar temi serji. F'din ir-rokna, Adrian jaqralna xi siltiet milli kiteb u jikkummenta dwar is-sena tal-kitba għal qarrejja żgħar. Tradizzjonalment il-letteratura tfal u speċjalment il-poeżija, ma mhux biss il-poeżija, hija poeżija hija letteratura li fiha hemm element qawwi ta' gost, ta' lob, ta' avventura. U din hija xi ħaġa interessanti għaliex tfisser li it-tfal għanet qed jieħdu gost jaqraw xi ħaġa li hija tad-daħq, li hija mhux tas-soltu, li hija stramba, li hija avventuruża. Imma fl-istess ħin qed jirriflettu wkoll bil-fors mingħajr ma jridu fuq il-mod kif qed tintuża l-lingwa, allura jekk kelma qed tintuża ħażin, jekk isem huwa mhux tas-soltu, jekk sitwazzjoni hija assurda, stramba, banali, awtomatikament huma jirriflettu fuq il-fatt li għandek letteratura illi qed toħroġ il-barra min-normali, qed toħroġ speċi il-barra min-normal tar-realtà kif normalment nifhmuha aħna. U meta nikteb il-poeżija tfal, waħda mill-affarijiet li nħobb nagħmel hija li bħal ħafna oħrajn qabli mill-inqas minn Edward Lear saw speċi bil-poeżiji tiegħu ta' magħrufin bħala nonsense le ta' bla sens speċi jivvintalek il-kliem li ma jfisser xejn, jew almenu meta tħares lejh jew tisimgħu għall-ewwel darba għandek tieħu l-impressjoni ma jfisser xejn għax huwa avvintat. Minn dak iż-żmien law dejjem għandek din l-idea li l-letteratura tfal hija mod ta' kif tesperimenta, tilab bil-kliem, kważi tagħmel avventuri bil-kliem. U din xi ħaġa li provajt nagħmel poeżiji bħal Pappa l-Parola jew Bali ta' Qali, dat tip ta' poeżiji. Kultant jgħiduli ġew sabu aħjar u l-għada mbagħad li qlib tarġaj tal-lar. Kif jista' jkun? Għaliex qed jiġri hekk? Qed nistenni kuljum ġej mill-isptar. Lat ieħor tal-letteratura għat-tfal huwa dak tat-temi serji. U jiena li dan huwa punt importanti ħafna. Jien inħobb ħafna l-letteratura li jikteb xi ħadd bħal Michael Morpurgo li jaqbadlek temi importanti, temi kbar. Issa daw fil-verità mhumiex temi tal-kbar, pereżempju il-mart u l-mewt. Dawn mhumiex temi tal-kbar għax it-tfal jgħixuhom ukoll. Kultant it-tfal jgħixu naħseb jiena. Jgħixu daw l-esperjenzi b'intensità kważi ikbar minn tal-kbar għaliex ma jkollhomx aċċess għall-informazzjoni li jkollhom il-kbar. Allura pereżempju jekk hemm xi ħadd fil-familja li qiegħed l-isptar, probabbilment huma ma jkunux qed isegwu dak li jkun qed jiġri lil dal-pazjent jew lil dil-pazjenta mill-qrib għax mhux normali li t-tfal speċi inħallhom jidħlu f'dawn iċ-ċriki ta' informazzjoni ħanajdu hekk. Imma huma l-esperjenza qed jgħixuha in-nanna mhix qiegħda d-dar u qed jisimgħu forsi l-ġenituri tagħhom qed jgħidulhom illi hija marida jew marida ħafna li għamu ġuha. U mbagħad forsi jmorru lek dik id-darba fil-ġimgħa u jaraw lin-nanna u jarawha sejra lura, jarawha bil-kemm tiflaħ titkellem, jew jaraw lin-nannu rrabjat, imdejjaq bil-uġieħ tiegħu. Ġifieri dawn huma temi li aħna nqisuhom tal-kbar, imma fil-verità huma ta' tfal ukoll għax huma wkoll jgħixu dawn l-esperjenzi, huma wkoll ikollhom l-annimali tagħhom id-dar li jimirdu, li jmutu, li jbatu. Huma wkoll iridu jiffaċċjaw daw id-deċiżjonijiet ibsin ħafna drabi dwar il-ħajja u l-mewt.
speċi dal-kelb qed ibati, jidher li qed ibati, it-tabiba, il-veterinarja qed tgħidilna qed ibati dal-kelb, se nagħmlu aħna. Dawn huma temi tat-tfal ukoll. U waħda mill-affarijiet li provajt nagħmel fil-ktieb tiegħi vleġġa kkargata kienet li niddiskuti anki daw it-temi. La tikber Adriana se tidħol pulizija, se jkollha l-uniformi u vuċi ftit qawwija. Minflok issir għalliema, minflok kaxxier għall-bank, minflok soldat fil-gwerra magħluqa ġo xi tank. Minflok issir technician bħal dawk tat-television, minflok żeffina tisfen jew tibni d-djar tan-nies. Minflok ħajja ta' brava magħluqa tħid l-ilbies. Trid toħroġ bl-uniformi u tiġri wara l-qżies. Għalhekk tħobb tmur l-iskola u dejjem tagħmel xogħla biex la tkun pulizija jafdawha bil-pistola. Jew forsi bil-manetti u anki bil-lembuba, minflok bil-palafida u fl-oħra biċċa xkupa. Jew kollha żejt f'garax titkaxkar fl-art fil-baxx. Se tidħol pulizija bħal dawk ta' Kobra 11. La tilħaq Adriana jitwerwru l-ħallelin. Daqshekk tarhom fit-toroq bi kwietom għaddejjin. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.